u għandek kun dak id-dokument, ikollhom ittarrajhom f'idejhom, mela il-membri nsieħba tagħhom jistgħu jimxu skont imġieba li hija ta' korrettezza, skont imġieba kif regoli kif huma suppost, li huma regoli ġenerali. Allura ħabba fekk li jiġri huwa li dawn laqdiet innifishom jikkoreġu il-dawk l-entitajiet imsieħba tagħhom li ma jaslux. Jekk jiġri li jkun hemm xi każ li ma jasalx u jkun skorret, mhux inħassru l-festi, hemm metodi differenti ta' disċiplina kif jistgħu jsiru, nista' anke il-qudiem. Imma jekk ikun hemm differenzi bejn entità u laqda nifisha ilimi, tista' tmur Bord Suprem tal-Festi Maltin li dan ikun bord ta' appell, bord ta' awditur u bord anke li jirreġistra kull laqda li jkun hemm u jkun kostitwit mill-korpi kostitwiti, l-Knisja, il-Pulizija, laqdiet innifishom taħt chairman li huwa ġaġġ u li huwa iffinanzjat il-bord innifsu mill-Gvern Ċentrali. Il-Gvern Ċentrali jidħol fiha din il-biċċa tax-xogħol. Konkludi. U dan għandu jivverifika u jinvestiga il-każ u jekk hemm bżonn jinforza d-deċiżjoni tal-għaqdiet. Bekk li msibħin ikoll flimkien inkunu nistgħu nieħdu deċiżjoni vera li hija diċentralizzata fejn kulħadd iħossu partiċipant, fejn kulħadd iħossu gburi li jżomm isem u ġieħ is-soċjetà li jirrappreżenta u wara kollox lil Malta dawk il-festi li tant huma għal qalb il-poplu Malti. Ningrazzjak Gosfri. Mela, Stefan żewġ sentenzi. Domanda żgħira, hawnhekk ħadd ma jiftakar żgur l-San Gaetano u l-San Filippo ħaj, però żgur li hawn minna li jiftakru lil Dun George Preka ħaj u kif qalilna l-fader issa għandna parroċċa li erba' tim oħra se nibdew nagħmlu festa li San George Preka. Xi ħadd minnkom hawnhekk jimmaġina San George bil-qiegħda fil-gallerija tal-Ġenna jieħu pjaċir b'xi marċ ta' filgħodu ta' kull parroċċa. Fejn tidħol reliġjon, le. Ok, għamilt id-domanda Stefan, u paċenzja. Ok, immaginaw il-Dun George iħares wara l-marċja dejjem. Mela, żewġ sentenzi kull wieħed intom u jikkonkludi. Mela, il-ngħid. Nibda biex ngħid Mhux tibda tispiċċa. Kellna ħafna ħin iktar li nitkellmu għax kellha ħafna xi ngħid Pep. Overrunning qegħdin sew. Il-Monsenjur ħajċaħat li u ħafna nies oħra. Milli naraw il-vara ta' raħal tagħna ħirġeġ ma' qabel, il-vara ta' kull raħal li aħna devotant tagħha, il-ferħ li nħossu, int min int biex li ċaħħadni mill-ferħ li nħoss. Min int biex iċċaħħadni mill-ferħ li nħoss. Lili u ħafna nitħali. Ok, fil-fatt hawnhekk qed nara filmat. Tal-Madonna ħirġa. Fil-vara u vera illi jkun hemm nietek jifirħu. Monsenjur Guder nagħlaq dan u ngħidlu wara dad-dokument jiena imnieħri daqsxejn kbir u nxomm il-bozz. Naħseb li wara dad-dokument Monsenjur Guder inti tixtieq tilħaq xi ħaġa oħra fil-Kurja ma wasalx għalija b'dad-dokument tittiġi sabiħ biex tilħaq. Ok. Mela. Ġew, jiena żewġ affarijiet fil-qosor ħafna. Fil-qosor, żewġ affarijiet. Waħda qal illi dan aħna hawnhekk ħadd ma ġie għadu taħat. Fil-bidu qal m'hemmx aħna il-Monsignor Guda mhux qed inqisok bħala għadu, alla ħareġ ġejna hekk. It-tieni waħda qal li mhux kulħadd keffa ejwa ġibna keffa waħda. Pereżempju ħruġ tal-vara, aħna ilu jsir żmien twil illi l-vara toħroġ sal-bib ta' barra, wara li jsir il-quddiesa, wara li jsir konventwali, wara li jsir l-asar u jsir kollox. X'diffikult hemm li toħroġ sal-bib? Għaliex dan? U dana, id-dokument inti għamiltu m'għamlu ħadd iktar minnek, dan għamiltu inti. Inti waħdek għamiltu. Felli illi dan dokument jenini fil-gvern 42. Ġo, nistan meriku li għax kombinazzjoni. Tini ċans, minuta. Il-meriku di ma nix id-defendi, imma kombinazzjoni xi xar jew xar ilu. Mal-kappellani. Għajt mal-kappellani. Il-kappellan tagħna ġej jiddiskuti. Il-kappellan tagħna wieħed milli ħabtek. ċar sħiħ meta tiġi l-festa, mela noqgħod fil, biex inti m'għaddex mill-Malti ngħaddu. Lejna Ma għaddex mill-Malti ngħaddu waħda. Għandek biex titkellem titgħaddex mill-Malti. Il-maġġoranza tagħhom ma jriduhomx il-festi. Issa hawnhekk kien hawn min qal illi jridu s-serjetà, jien is-serjetà ta' fejn nara li jkolli kappellan jiġi bil-ġis, biċċa stola daqshekk ibielek ħadd ma jafli l-kappellan, dik waħda mis-serjetà. It-tieni waħda hija. Se nikkonkludi.
dan id-dokument fil-li ngħidu li qed tal-konsultazzjoni u l-konsultazzjoni jien li fil-gvern joħroġ white paper il-gvern jagħti żmien jiddiskutija, mhux jiddiskutija ma' erba' min-nies, jiddiskutija mal-poplu, u mbagħad jiddeċiedi l-gvern u l-liġi ssir fil-Parlament għal Monsignor Guder. L-ewwel tiġi preparata u jkun għoddu għaddejja xahar. Meta tiġi votata tiġi liġi Monsignor Guder. Ok, nirringrazzjak. Inti, fil-fattar, disa d-duni ġeb minn xaru. Xarej. Mel, inti. Il-festi huma patrimonju u identità tagħna l-Maltin, inħobbuhom il-koll, nemmen li jistgħu jikbru jistaħħu jekk kull parteċipant, kull stakeholder, inkluż il-Knisja, inkluż soċjetajiet tal-armar tagħna naħdmu flimkien ban wieħed li nsaħħuhom u nżommuhom fl-aħjar li jistgħu jkunu kemm biex jagħmlu ġieħ il-Malta u kemm biex min ġerara minn barra jgħid kemm jafu jiċċelebraw mod dinjetus. Ringrazzjak Mario. Peppi, Sora Zoppardi, daħlit li aħbar għawek. Le, skużani, sur kollega. Imma daħlit li aħbar għawek il-li vera għajt iċċassat, għazna mek għandix najda li hija vera sorpriza, imma la sorpriza ma nistax najda. Jiena li nixtieq ngħid li l-ewwel hawnhekk smajna u meta rajna l-filmat tal-Marċ kien hawn Fader Toledo għalfejn Kristu. Jiena ngħidlu jistaqsi lill-kollegi tiegħu bħall-Arċiprietta Bormla waqt in-novena filgħodu fis-sitta ta' filgħodu jkun hemm Kristu. Għan-novena Bormla is-sitta ta' filgħodu il-Knisja tkun imballata sal-bib ta' barra, nistaqsih ikellem l-Arċiprietta bil-Kirkara x'in tidħol Santa Lena jekk ikun hemm Kristu ġol Knisja. U kull var oħra li toħroġ mill-Knisja jekk ikun hemm Kristu. Fil-Marċ, veru, hemm affarijiet li jridu jirranġaw. Imma mbagħad tiġix tgħidli li t-tajjeb lem fil-funzjonijiet tal-Knisja u t-tajjeb li jsir fil-Knisja ma nsemmuhx. Hemmhekk qiegħed Kristu u jekk aħna issa l-vari wara da snin kollha nemmnu fil-vari se nibdew narawhom bħala xi ħaġa li ma tattiranix lejn Ġesu sagramentat. Kif qed jgħidu, għax jiena il-vara tiegħi nħares lejha u nara s-sagrifiċċju li ta' tħajjita għal Kristu u nemmen fi Kristu bis-saħħa tagħha. Jekk aħna pagani għax qed inħarsu lejn it-totem tal-pagani, jiena nippreferi nkun pagan u ġibta miegħi il-Santa Vendra hawnhekk għax ħaneqfa nemmen fiha għal dejjem. Ok, Marġi stati komment malajna għana. Il-kelma hija sempliċi. Il-kelma li rridu nagħmlu huwa tolleranza. Aħna rridu niftakru li qed ngħixu f'pajjiż li ma jgħixux mhux kulħadd jgħix ħajtu kuljum għall-festa. Rajt u nikkonċentraw mhux fuq il-bandalori u l-affarijiet isbieħ, ħaj nikkonċentraw fuq l-affarijiet li vera jagħmlu ħsara. Ringrazzjak, fidejk biex tagħla. Ajja Mario, Aw Mario minn top, Mario. Aw Mario jrid jippreżentalek tifkira. Għanna ritratti minn Mario Mintof ta' dan u għandi wkoll tal-panel santijomkom għajdinna dun Anton. Gordiri, jina nerġa' nikkonferma dak li għal Fader Gordon. Aħna l-festi riduhom, festi riduhom sewwa. Nirringrazzja għal Dr. Godfrey Farrugia għal suġġeriment konkret li għamel u nistidnu jibatu, jiġifieri, għaliex dal-15 u 3 ġimgħat kemm minna ma nafx fejn mador, ġifieri l-uniku suġġeriment konkret u prattiku. Il-bqija li ngħidu ma naqblux u ninsinwaw ħafna affarijiet ma naslux. Aħna ħriġnieh id-dokument biex ikun ikkonsultat biex jiġu proposti konkreti ħalli jkollna festi ta' vera u aħna daw irriduhom. Nirringrazzjaw Don Anton, nirringrazzjaw in-nies kollha li kienaw u nistiden li jekk biex il-programm, nirringrazzjaw il-Cross Club li tagħna dar rigali li se nagħtu lil dawn in-nies hawnhekk grazzi il-Cross Club u l-affarijiet li se jagħtu tal-panel u nsellmilkom ta' ġimgħa d-dieħla. Fil-banna ħanna krizi, għalinna l-President, għalix jekk jitqob jiddeċidi li divertiment. Jisir biskitnin li tajt il-kurja, dejjem nibqaw l-istess storja, kulħadd joħloq regoli bl-ammen. Addio il-sorprizi, u addio l-marċ tan-nar, u addio il-gabbani, u addio tal-armat. Iżda minn ħiffijem din il-bicċa li l-istatwa sewa n-ninċa, intum barra iktar mill-li aħna l-kbar.
u l-banda d-doq minn San Laurenz Malta xlok u il-murtali bum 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 u il-katuba bum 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 u waqt li jisir il-lob ta' nar l-arċifrit qiegħed id-dar minħabba l-festa ċerti nies ma tmurx quddis